21 persuna b'diżabilità ibbenefikaw mill-iskema tal-Gvern Impjieg Inklussiv fil-Komunità. Fl-aħħar ġimgħat dawn ingħataw l-opportunità li jsiru tal-post, b'7 minnhom ħatfu dan iċ-ċans. F'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarji Parlamentari Antonia De Celis u Silvia Parnis ingħata li dawn il-persuni qed jagħmlu xogħol klerikali, amministrattiv u manwali fil-Kunsill Lokali tagħhom. Kien innutat li n-nefqa għal din l-iskema fil-budget ta' din is-sena żdiedet b'100,000 euro biex it-total ta' fondi allokati għall-Impjieg Inklussiv fil-Komunità issa huwa ta' 300,000 euro. Din l-iskema hija biss ħolqa minn katina ta' proġetti u inizjattivi li wettaq dan il-Gvern biex jagħti opportunitajiet indaqs lil kulħadd. Aħna ninsabu ferħanin illi ħloqna daw l-opportunitajiet illi daw l-persuni jitlu full-time mal-Kunsilli tagħna għax nemmnu li x-xogħol jtik id-dinjità u allura bla dubju ta' xejn dawn il-persuni issa jkunu jistgħu jintegraw ruħhom b'mod sħiħ minħabba li jkollhom ukoll l-aspett finanzjarju minħabba l-ġob li jkollhom moħħhom mistrieħ li l-paga dieħla u allura huma jistgħu jibnu l-futur tagħhom kif ħadd ieħor jibnih u jkollhom iktar kwalità tal-ħajja għolja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.